Fl-aħħar żviluppi, il-Freedom Flotilla Coalition laqat l-aħħar proposta tal-Gvern Malti li nataw is-support meħtieġ u anke jekk hemm bżonn ta' għajnuna għal tiswijiet. Iżda l-Gvern ordna li din l-għajnuna tista' ssir biss jekk jibqgħu f'nofs ta' baħar u ma jitlux f'Port Malti. Kien fil-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa meta grupp ta' attivisti li kienu qed jippjanaw biex iħabbru lejn il-medda ta' Gaza qalu li l-bastiment Conscious intlaqat minn drones il-lin mill-kosta ta' Malta. L-attivisti qed jakkużaw lil qawwiet Iżraeljani bħala responsabbli. L-EFM irrifjuta li dan il-bastiment jidħol f'Port Malti qabel ma ssir spezzjoni fuq Conscious. Bil-kaptan jirrifjuta li dan isir. Fi-stqarrija, il-Freedom Flotilla Coalition qed tappella l-Gvern Malti biex joffrilhom port sigur bla ebda kundizzjonijiet li jwaqfuhom li jkomplu l-missjoni tagħhom lejn Gaza. Bl-istqarrija tkompli tgħid li dawk abbord għandhom biss l-iskop li jwaqfu l-illegalitajiet Iżraeljani li qed iwaqfu aċċess għal Gaza tant li l-ebda għajnuna għadha ma waslet għal iktar minn 60 jum.